Il-bżonn ta' bidla fil-liġi li tirregola l-proċess tal-IVF qed jikkonfermaw ukoll l-esperti li jaħdmu fil-qasam. Fl-aħħar ġimgħat il-Gvern ħatar kumitat interministerjali biex janalizza l-bidla fil-liġi u xjentist Paul Sultana li ilu snin jipprattika f'dan il-qasam tkellem favur din il-bidla. Fil-programm Sibt il-Punt fuq One Radio, Sultana tkellem dwar kif minn meta fl-2012 daħlet il-liġi li tirregola s-settur ir-rata ta' proċessi li saru b'suċċess naqset. Il-liġi kienet restrittiva għall-aħħar. Ġifieri aħna maħniex mhux qed iħalluna naħdmu. Ir-restrizzjoni kienet li aħna nistgħu nużaw ġiex bajdit biss. Bil-konsekwenza li jista' jkollna ġiex embryos. Waħda jew xejn. Ġifieri tista' timmaġina. Il-Gvern huwa lest li jisma' proposti diversi u fl-aħħar jinbeda dibattitu dwar uħud minnhom wara li kienu pubblikati minn nisa laburisti. Il-proposti mistennija jkunu diversi. Per eżempju, minn żmien għal żmien saret referenza dwar kif il-liġi kif inhi hija diskriminatorja fil-konfront ta' persuni LGBTI. Iżda esperti li jaħdmu fil-qasam isostnu li mhuwiex dan l-aspett biss li jeħtieġ bidla. Hemm ukoll dbatija li tgħaddi minnha koppja minħabba ċerti restrizzjonijiet. Di il-koppja li qed jippruvaw ikollha tfal, da aħna qed niċħduhom minn xi ħaġa mid-dritt għaliex il-liġi tagħna qed tkun restrittiva. Dik hija l-bażi ta' kollox. Issa apparti hekk aħna biex aħna ma nistgħux ma nħallux din il-liġi u nużaw ġiex bajdit biss irid ikun hemm bil-fors inħallu l-embryo freezing. Sultana fisser kif permezz tal-ifriżar tal-embrijuni jikber iċ-ċans li koppja jkollha tfal. Għaldaqstant minħabba restrizzjonijiet li hemm fil-liġi bħalissa ħafna koppji jażlu li jħallsu u jagħmlu dan it-trattament barra minn Malta.